is-suspetti ta' korruzzjoni huma kbar. Però għal jekk hemmx korruzzjoni jew le, jien li nitlob 3 ġimgħat u nofs lill-awtoritajiet, lill-istituzzjonijiet tagħna sabiex jinvestigaw. U allura l-mistoqsija hi għaliex il-Kummissarju tal-Pulizija għadu ma bedix jinvestiga 3 ġimgħat u nofs wara. Naħseb illi kulħadd qed jagħtu każ mhux għax kliemi għax dan huwa fatt. Għaliex kulħadd hemm barra jidher li ħlief il-Prim Ministru jemmen illi huwa ħażin illi xi ħadd li huwa Ministru jew Chief of Staff jiftaħ kumpanija sigreta fil-Panama. Jiena din il-ġimgħa stess kont qiegħed Brussels. Aktar minn persuna waħda ġiet fuqi kelmitni fuq il-Panama u ma jistawx jemnu kif dawn għadhom hemmhekk. Jiena nemmen illi n-nies qegħdin jagħtu każ, qegħdin jistennew li tittieħed azzjoni u din hija turning point. Hija turning point fuq il-kredibilità tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Turning point fis-sens li minn issa l qudiem jekk hu mhux ser jieħu l-azzjoni li kulħadd jistennih li jieħu, in-nies mhux ser jemnuh aktar. Min ma jaħdimx kontra l-korruzzjoni huwa kompliċi u wkoll. ċarissima r-risposta tiegħi. Jekk il-Prim Ministru jrid jurina li lest jiġġieled tal-korruzzjoni, imsu jiġġielidha. Kull min għandu, Matthew, sens komun jgħidlek il-Ministru li minn taħtu għaddew l-aktar kontratti importanti f'pajjiżna li jinqabad b'kumpanija sigrita fil-Panama hemm suspetti ta' korruzzjoni. Nista' nkun ċar iktar minn hekk? Ma nistax, imma din mhux għax qed naħsbu jien, dan jaħsbu kulħadd. Xirrid jien hu li mhux ninvestiga jien, mhux jinvestiga Joseph Muscat, li l-istituzzjoni suppost indipendenti f'pajjiżna jinvestigaw